Partit x'ikun propja? L-iskop ta' partit hu li jikseb il-poter fil-gvern taħt il-forma ta' xi ideoloġija jew viżjoni, imma anke taħt umbrellel ta' ideali differenti, pereżempju fil-każ ta' koalizzjoni. Skont Edmund Burke fl-1770 fil-ktieb Thoughts on the Cause of the Present Discontent, partit huwa ġabra ta' nies li jaħdmu flimkien fl-interess nazzjonali skont prinċipju li jkunu qablu fuqu. ċerti kittieba jaqblu li l-partit irid ikollu prinċipju ewlieni wieħed, oħrajn però jarfu li hemm partiti opportunisti. Max Weber, pereżempju, kiteb li partit għandu jkollu lan li jikseb il-poter għall-mexxejja u l-iskop li jasal jew għall-ideal jew inkella għall-vantaġġ materjali. Kemm il-partit hawn Malta? Mhux dejjem l-istess. Fl-elezzjonijiet ġenerali li għaddew, apparti l-indipendenti, ikkuntestaw 8 partiti. Il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista, l-Alternattiva Demokratika, l-Azzjoni Nazzjonali, Imperium Ewropa, il-Partit Awċi, l-Alfa Liberali Demokratiku u Forza Malta. Imma ż-żewġ partiti li jiddominaw il-politika f'Malta f'dawn l-aħħar snin kienu il-Partit Nazzjonalista u l-Malta Labour Party. Kienu jeżistu partiti oħra teċċajta, il-Partit Komunista Malti, il-Partit Kostituzzjonali, il-Partit Ħaddiem Ansara, il-Democratic Action Party, il-Partit Demokratiku Nisrani, il-Partit Demokratiku Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku Malti, il-Gozo Party, il-Partit Ħaddiem Indipendenti, il-Jones Party, il-Malta Workers Party, il-Boffa Labour Group, il-Partit Kostituzzjonali Progressiv, l-Unjone Politika Maltese. Fil-ħamsinijat u s-sittinijat kien hawn numru ta' partiti żgħar f'Malta li fil-fatt kienu jtellaw xi siġġijiet fil-Parlament fosthom il-Constitutionalists, the Gozo Party, il-Malta Workers Party, il-Democratic Action Party u l-Christian Workers Party. Mis-snin 70 law fil-Parlament baqgħu jidhru dejjem żewġ partiti biss, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Għaliex għażlu dawk il-kuluri? Kull partit fid-dinja għandu l-kuluri li jassoċja magħhom. L-aħmar is-soltu jintuża mix-xellugin, komunisti, soċjalisti. L-iswed jew l-ikħal jintuża mill-konservattivi jew mill-faxxisti. Fil-fatt, hawn Malta wkoll, in-nazzjonalisti assoċjat mal-blu u l-Labour mal-aħmar. Eċċezzjoni interessanti għall-użu ta' dawn il-kuluri hija l-Amerika fejn jużawhom bil-kontra. L-aħdar is-soltu jintuża mill-partiti l-ħodor, l-oranġo mill-partiti favur in-nazzjonaliżmu. Eżempji li ssibhom fl-Olanda, fl-Irlanda u anke fl-Ukrajna. Hemm pajjiżi oħra fejn jiddominaw żewġ partiti biss. Iva, fosthom l-Amerika. Jiddominaw żewġ partiti, wieħed tal-lemin u l-ieħor tax-xellug. Jeżistu wkoll pajjiżi fejn kull m'hemm partit wieħed, paċ-Ċina Komunista. Il-biċċa kbira tal-pajjiżi però għandhom iktar minn żewġ partiti. Il-Maltin iffissati fil-politika partiġġana ngħidu hekk, l-elezzjonijiet jirnexxilhom jattiraw iktar minn 90% tal-elettorat. U d-differenza bejn iż-żewġ partiti tant hija żgħira li persentaġġ ta' 52% huwa meqjus bħala rebħa qawwija. Fost il-pajjiżi demokratiċi tal-Punent, Malta tikser kull rekord għall-ammont ta' nies li joħorġu jivvutaw.